Fi 3 xhur u bi spiża ta' 300,000 euro f'xogħlijiet ta' tisbieħ, ix-xatt tax-Xemxija saritlu riġenerazzjoni bilan li tissaħħaħ l-infrastruttura turistika. Ix-xogħlijiet kienu jinkludu fost oħrajn ir-rinnovar tar-railings u titjib fil-pavimentar. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega li dan il-proġett huwa msejjes fuq il-prinċipji tal-aċċessibilità u l-effiċjenza. L-impenn tagħna jibqa' wieħed, dak illi nagħmlu Malta ċentru ta' eċċellenza turistika illi dan kollu ser ikun qiegħed jgħin sabiex impoġġu verament il-futur tat-turiżmu sostenibbli għal pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu irrimarka li dan l-investiment huwa wieħed strateġiku għas-settur turistiku Malti. Ma jistax ikollok turisti ta' kwalità li jiġu mbagħad ferjas li jkunu ta' inqas minn dak li huma l-aspettattivi tagħhom fejn għandu x'jaqsam il-settur turistiku. Huwa temm jgħid l-awtorità ser tibqa' kommessa li tagħti appoġġ u tħeġġeġ aktar investiment ta' dan it-tip. B'hekk ikun assigurat prodott turistiku sostenibbli u ta' kwalità.